Tnejn mit tlet persuni arrestati f'operazzjoni tal-polizija matul il-jum ta' tlita et ikun investigati b'rabta ta' maqtil ta' defni karwana Galizja. Dan fil waqt li tlet persuni arrestati fl istess operazzjoni u persun oħra tinsab il-ħabs jinsabu investigati bil tal-avukat Karmel Kirkop. Dan intqal mill kommissjaru tal-polizija Angelo Gaffa waqt konferenza laħbarijiet l-erba fil-axija. Il-kommissjaru Gaffa għalli waqt l-operazzjoni li saret it-tlieta ġewwa l-Bahrija u Swiqi instabu bosta affarijiet. Waqt l-arresti tal-bieraħ il-Pulizija levat żewġ vetturi li f'waħda minnhom instabu flus kontanti li ammontaw għal aktar minn 50,000 u foħra sustanza allegatament eroina li kienet ammonta għal ftit aktar minn 350 gramma. Stabu wkoll żewġ rata sallegatament kokaina. Saru kol t f-residenzi fejn ġew elevati 20.000 euro oħra fi flus kontanti, cash counting machine, 25 mobile, zewċ laptops u numru ta' devices teknoloġiċi oħra, kifu kol armi tan-nar u dokumenti. Il-Komissarju tal-Polizija għall-Magistrat Inquirenting il nominat l-Europol sabiex tkunti stat-ezamina l-apparat elektroniku. Għal kif matul il-jum tal-erba, saret fitxija taħt il-bahar, għallar mal-intużad fil-til tal-avukat Kirkop. U k-kual l-lumar of senar saru tfitxijt fil-bahar, għallar ma suspetta tal-intużad fl omicidu tal-avukat Kirkop. Li ma s saru mil-buħaddasa tal-forzi armati, izda dawni rizultaw fil negattiv Il-fat li għaddew dan kolla u l karatteristiċi taħt il-bahar fil-post indikat għamlu din it-fitxija wahda diffiċli. Il-Komissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa spiegaw koll li f'dan l-istadju l-Pulizija temmen li għanda l-persuni kolla fideja l-umma l jew il-mandat fil til ta' Karwana Galizja. Il-Komissarju tal-Pulizija l ġurnalisti li sallum il-Pulizija manda lebda videnza li torboċi politiku mal-qtil ta' Karwana Galizja jow f'kaziħor. Jina tifmu li t-tali dwar l-investigazzjonijiet f'titliċej nistanati li nistanajt uwa li brafta mal-kas mal kas tal omicidju ta' Defni karmana Kalizja, jew brab ta' maċi kasi uħor il-pulizija sallu ma' ndeb evidenza li torboċi politiku ma' dawn il-kazijiet.